عارفين mulej għalix tlifna dawletijek bil-faraġ tal-qlub henna lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Roħ Filippa Katania. U tijillum nibdew dan iż-żmien sagramentali tar-Randan. Xi tfisser din il-kelma? Sagrament ifisser niltaqa' ma' Kristu. Kristu irrid jiltaqa' miegħek biex jurini jimħabtu. U għalhekk fil-waqt li narfu hekk in-nuqqasijiet tagħna llum u dan nagħmluh bitqejt sal-irmiet fejn aħna nistqarru li aħna l-koll midinbejn, li aħna l-koll dnibna kontra Alla u weġġajna mhux biss lilu imma anke lil xulxejn bin-nuqqasijiet tagħna. L-irmiet ifisser għalina wkoll li dak li huwa trapp biex jiena ma nerfax rasi imma mbaxxi rasi quddiem l-imħabba ta' Alla u inħalli lil Alla dak it-trapp tal-art jonfoħ fih l-Ispirtu tiegħu biex iġeddidni f'imħabtu. Nitolbu. Atina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ tat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej, erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bil-feq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom. Għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jisobeħ għal ħażen. Min jaf jerġa' xi jibdielu u jisobeħ u jħalli barka warah, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sijon, ordnaw sawma sejħu laqa qazza, iġbru l-poplu qazzu l-ġema, għajtu xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajjoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-artal ħajjikbu l-assisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu ħenna l-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' żebleħ u jiġi fil-sin il-ġnus. L-Alla għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom. U l-mulej ġietu wejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Alla ħenna għalina għax nibna. Alla ħenna għalina għax nibna. Ikollok niena minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. U Alla ħenna għalina għax nibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. U Alla ħenna għalina għax nibna. Oħloq fija qalb safja u Alla, u
u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, neħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rodli lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni, iftaħli xoftejja, Sidi, u fommi ix-xandar it-tifħir tiegħek. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlo Apostol Korintin. Ħuti, aħna magħmula ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess qiegħed issejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu, ħalli lil Alla aħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċivux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni għentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Illum la twebsux qalbkom, iżda issimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu l-għajmil it-tajjeb tagħkom ma tagħmlux għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li jew fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' bwiġġ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda jent, meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-lemenija u biex hekk il-karità tiegħek issejr fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu, tkunux bħal dawk ta' bwiġġ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda jent meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu, tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' bwiġġ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmejn. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda jent meta tkun sajjem idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Xi dwejjaq ħanibdew ir-randan. Hekk kien hemm persuna qalt li u jien qedtilha imma għaliex dwejjaq. Qalt li jien nippreferi żmien tal-miljiet l-avvent mill-randan u r-randan dbatija sawm, dnubiet, demm, sagrifiċċji.
u ġalitni naħseb għaddejna għandha raġun. Għax Alla ma jridx dan minni u minnek. Ir-Randan mhuwiex eżjes kemm ħanagħmel jien għal Alla. Imma r-Randan tafu x'inhu? Huwa kemm ħanħalli wisa lil Alla iħabbibni miegħu. Mingħajr Randan eżjes mhuwa xejn għajr iż-żmien tan-namur. Iż-żmien fejn aħna ninnamraw ma' Alla. Kemm għandu raġun propju illum fil-ġurnata il-liturġija li nibdew l-ewwel jum tar-Randan permezz ta' San Pawl, il-Knisja qed tgħidilna kif għandna ngħix dan ir-Randan. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. L-istess ħaġa hija xi ħaġa tassew sabiħa u qaddisa meta l-profeta Ħosea lill-poplu ta' Iżrael li Iżrael huwa dejjem magħruf u magħżul bħal kieku huwa l-arusa ta' Alla. Jgħid hekk il-profeta u wassallu dan il-messaġġ. Araw, se niġbid għalejja, neħodha fid-deżert u lill-qalba inkellem. Ir-Randan huwa żmien eżdies fejn inħallu lil Alla jaħdem fina. U dan kollu nistgħu niġbruh u biex taraw il-ħidma tagħna u l-ħidma ta' Alla fir-Randan nistgħu niġbruh fi ftit kliem f'dak li smajna fis-Salm dalgħodu. Is-Salm 50, is-Salm ta' David. Huwa t-talba ta' David meta hu jintebaħ bid-dnub li kien għamel. U jgħidu dawn il-kelmiet, u x'inhu l-irmiet, u badan fejn jien il-Alla qed ngħidlu ikollok ħmien minni u Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni minn kull ħtija. Naddafni mid-dnub tiegħi. Intbaħtu x'inhu jgħid David lill-Alla qed jirrikonoxxi il-kapaċità ta' x'jista' jagħmel Alla miegħi u miegħek li aħna rmiet, li aħna midinbejn, li aħna ftit trab. U qed jgħidlu urini l-ħnina tiegħek. Urini l-kobor ta' tjubitek. Ħassar ħtijieti. Aħsilni mill-ħtija. Naddafni mid-dnubi. U jkompli jgħidlu dak li juħażin jien għamiltu f'għajnejk, hawnhekk qed jara xi jokola kapaċi jagħmel il-bniedem. Ma minn domanda l-oħra jxandar u juri x'inhu kapaċi jagħmel Alla. Oħloq fija qalb safja. Spirtu qawwi ġeddet fija. Twarrabnix minn quddiemek. Tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rodli jilena. Bispirtu qalbini wettaqni. Iftaħli xoftejja Sidi biex fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Dan huwa eżjes ir-Randan. Min naħa nara fid-djufija tiegħi, imma min naħa l-oħra inħalli l-Alla iġeddidni fih. U għalhekk huwa żmien sabiħ, mhuwiex żmien ta' dwejjaq. Fil-passjoni ta' Kristu m'għandix nara id-batija, imma għandi nara
x'għamel Kristu biex ħasilni f'demmu, biex jurini mħabtu. Ir-randan huwa żmien fejn il-mulej Alla jaħdem ferm aktar minni u minnek. Jien u int mina xejn quddiem dak li jagħmel Alla. Alla jixtieq biss li jien inħallih jaħdem fija. Ejjew nibdew din il-mixja għalhekk eżis flimkien. Ħaġa waħda għandna nagħmlu f'dan ir-randan. Nintelqu fl-idejn maħbubin ta' Alla. Issa sejrin nagħmlu r-rit tal-irmiet wara li nagħmel it-talba fuq l-irmiet u fuqna jkoll, nitilgħu il-koll flimkien kif nitilgħu għad qarbin, 2-2. U nħallu dawk il-kelmiet li jgħidilna s-saċerdot indem u emmen fl-Evanġelju. Dan hu li tfisser tindem tintebaħ li inti midneb, li inti trapp u temmen fl-Evanġelju x'ifisser? Tħalli l-Alla ikellmek. Tilqa l-aħbar it-tajba ta' Alla fil-ħajja tiegħek. Nqumu bil-wifqa. Ħuti eżiez bl-umiltà kollha nitolbu lill-Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xhieda ta' indiema. U Alla, int tħenna għalina meta numiljaw ruħna quddiemek u bit-pattija li nagħmlulek ittaffi il-korla tiegħek għalina. Fil-ħnina tiegħek isma' it-talb tagħna, kun twajjeb magħna mulej, sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna sejrin inqedu fil-bidu ta' dan ir-randan fuq rasna, biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa inkunu ħejjejna ruħna u saffejna mid-dnub, jistħoq ilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-għid ta' Ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibdew telgħu 2-2 għal kelmiet indmu wemnu fil-bxara tajba il-koll li nwieġbu bil-qawwa Amen. Ġifieri iva, jiena nemmen dak li qed tgħidli. Ħaniftaħ qalbi għal Alla biex iġeddidni fl-ispirtu tiegħu bil-kelma tiegħu.
qalbek sobina kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek għalija kont tibni u jien missirek bil-ħalezza ftaħti ġenbi lejn tħajtek l-aħħar ta' poplu tiegħi tgħidli fiex ħadd inqastek jiena għalik jien ġejt nisħalla dur lejja mill-ġdid dek sobina saba kollha daw li triqu nejtek l-ilma mill-blad ġiri jirproftejtlek fil-ħal ġejt sejtni għalix malajr insejtni poplu tiegħi tgħidli fiex ħadd inqastek jiena għalik jien ġejt imsħalla dur lejja mill-ġdid qalbek sobina. Jehuti jirresqu it-talbit tagħna lill-Alla l-Missier. Jitolbu għall-Knisja biex immexxija mill-Ispirtu Santu tenna niftħu qalbna tas-sew għall-kelma ta' Alla. Nitolbu. Nitolbu għas-saċerdoti li f'dan iż-żmien għażiż tar-Randan sejrin jagħmlulna il-meditazzjonijiet, il-riflessjonijiet, predikazzjoni biex ħejjuna tassew ħalli nersqu dejjem niġġeddu fi Kristu biex il-mulej jimlijhom bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u jwaslu tassew il-kelma ta' Alla li tikkonverti il-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex ma nfixklux il-ħidma ta' Alla fina. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu. Aħna li aħna u li Alla permezz tal-magħmudija li rċevejna biex niskopru iż-sbuħija ta' dak li tatna l-magħmudija. Nitolbu. Nitolbu biex aħna wkoll narfu it-talb tagħna, il-karità tagħna, nagħmluha bħala azzjoni ta' tifħir u ringrazzjament lill-Alla għal ħniena li aħna nirċievu kontinwament minn għandu. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-Missier Qaddis dawn it-talbiet li l-poplu tiegħek qiegħed iressaq quddiemek. Għatih l-Ispirtu Qaddis tiegħu u kompli int ġeddidna fl-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu,
għax fit jubitek tajtna l-imbit li għedin nofrulek, frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan. Nitolbuk li bl-emil ta' indiema u imħabba inrażnu fina leġubijiet ħżiena, nitnatfu minn dunubietna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżan fina drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-korfa l-ħana ifaħruk is-smewiet, mas-serafini u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Qaddejs tas-sewint mulej, inti jilgħin ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien.
iftakar fil-qaddejja tiegħek Filippa u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Permezz tal-Magħmudija eżies, aħna sirna l-uliet maħbubin ta' Alla. Jew nitolbu biex f'dan ir-randan tas-sew is-saltna tiegħu tiġi fostna. U din tiġi meta aħna nilqgħu il-kelma tiegħu, meta aħna naħfru lil xulxejn kif hu jaħfer lilna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tnefqid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tnefqid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tnefqid nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi b'nikitha, bħal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur advanzini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Twissietek kolla maħabba, bahar diħa ta' kull ġid, taħt riġlejjar fis-palkiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżili,
dan hobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid lilek għajn talena kollha sita kollox jinwarrab biex jaħasra jissil fruħa flok tjubitek jinġarrab henna lija o Ġesu zgur għad manżini iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. ġeddidna mulej f'imħabtek ħatkun dejn it-talba tagħna jew nħejju l-qalbna u nħallu l-mulej ikellem il-qalb tiegħi u tiegħek fiskiet inresqu it-tifħir tagħna l-imħabba tagħna għax nintebħu li tassew irjidilna il-ġejt. Nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament li jirċivejna ikun ta' għajnuna għalina biex is-sawm tagħna ikun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristus jedna il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. O Madonna, taħadru helwa ta' Marija jitlob lil Ġesu għalina jitolbu kolna mikkija il-biki tiegħek taħnina juridu nuri fil-qalb tiegħek dubitna b'tanti mirar. O Madonna taħdmu qalb ħelwa ta' Marija jitlob lil Ġesu għalina jitolbu kolna mikkija